Il-Palazz tal-Arċisqof il-Belt ser ikun miftuħ għal pubbliku għal okkażjoni speċjali ħafna is-Sibt li ġej 20 ta' Ġunju mid-9 ta' filgħodu sa satej ta' wara l-ofsinhar. L-okkażjoni speċjali hija r-restawr ta' il-Kappella sabiħa ta' San Giuseppe. Tistgħu taraw iż-sbuħija kif reġa' ġiet lura lill-kappella mis-seklu 18 imma sa tkunu tistgħu taraw ukoll l-iskoperti straordinarji li ħarġu minn dan il-proġett ta' restawr. Waqt li l-pubbliku sa jkun jista' jżur il-palazz, jista' wkoll jattendi għal 3 talks li sa jsiru dwar l-ambitu kuratorjali tal-proġett u l-iskoperti li ħarġu, il-konservazzjoni nnifsu tal-kappella u talk dwar l-iskoperti artistiċi, partikolarment dwar l-artist li skoprejna ismu, u sa jsiru fl-10:30, fil-11 u fil-11:30. Nisperaw li narawkom dikinhar. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-qudiesa. Daw ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla qawwa ta' min jittama fik jaqaf magħna li qegħdin insejħulek għax aħna bnedmin dgħajfa li mingħajrek ma nistgħu nagħmlu xejn. Għatina dejjem l-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex inħarsu l-kmandamenti tiegħek ħalli noġbuk fir-rieda u l-emil tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li għallhom jekk jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ktieb tas-Slaten. F'dak iż-żmien Atalija kienet omma ħażija u malli rat li midbina qabdet u qatlet in-nisel kollu tas-sultan. U Ġeoseba bint is-sultan Ġeoram u oħta Ħażija ħadet lil Ġowas bin Ħażija. Ħatfitu bil-moħbi lilu u l-imredda tiegħu minn qalb uliet is-sultan li kienu se joqtluhom fil-kmamar tas-sodod. U ħbietu minn għajnejn Atalija, u hekk ma qatlux. U dan moħbi magħha f'dar il-mulej 6 snin, fil-waqt li Atalija kienet issaltan fuq il-pajjiż. Fis-7 sena, Ġeojada bat iġib iċ-ċenturjuni tal-Karin u l-kapijiet tal-gwardji tal-korp u daħħalhom miegħu f'dar il-mulej u għamel patt magħhom u ġalhom jaħilfu f'dar il-mulej u rihom lil bin is-sultan. Iċ-ċenturjuni jagħmlu kull ma kien ordnalhom Ġeojada il-qassis u kull wieħed ħannis tiegħu sew dawk li kienu dieħlin is-sibt, kemm dawk li kienu ħerġin u marru għand il-qassis Ġeojada. U dan ta' liċ-ċenturjuni l-anezz u t-tarkiet tas-Sultan David li kien hemm f'dar il-mulej. U l-gwardji kull wieħed bl-armi f'idu għadu min-naħa ta' nofsinhar tat-tempju san-naħa tat-tramuntana
iħarsu lejn l-artal u t-tempju madwar is-sultan. Ġeojada imbagħad ħareġ lil bin is-sultan u xeddlu l-kuruna u taħ l-insinja u għamluh sultan. Dilkuh u bdew iċabxbu jdejhom u jgħidu Viva s-sultan! U għatalija mal-li semet l-ajjat tal-gwardji u tal-poplu marret għal fuq il-poplu f'dar il-mulej. U ħarset, u hemm kien is-sultan wieqaf fuq tribuna skont id-drawwa, u l-kantanti u trombetti ma' ġenb is-sultan, u l-poplu kollu tal-pajjiż jifraħ u jdoq it-trombetti. Għatalija ċartet ħwejjiġa u bdiet tajjat, tradiment, tradiment. U Ġeojada il-qassis ordna liċ-ċenturjuni u l-kapijiet tal-eżerċtu u qalilhom. Oħorġu għal barra mill-palazz bejn żewġ fillieri soldati u kull min imur warajja oqtluh bix-xabla. Għax il-qassis kien qal ma joqtluhiex fid-dar tal-mulej. U meddew idejhom fuqha u kif waslet fid-daħla taż-żwiemel għal ġewwa l-palazz tas-sultan qatluha hemmhekk. Ġeojada għamel patt bejn il-mulej u bejn is-sultan u bejn il-poplu li jkunu il-poplu tal-mulej u bejn is-sultan u l-poplu. U l-poplu kollu tal-pajjiż daħal fit-tempju ta' Bal u ġarfuh u farku l-artali u ġbijat tiegħu għal kollox. U l-mattan qassis ta' Bal qatluh quddiem l-artal. Ġeojada il-qassis qiegħed għases mat-tempju tal-mulej. Feraħ il-poplu kollu tal-pajjiż u l-belt strieħet u l-Atalija qatluha bix-xabla fil-palazz tas-sultan. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħaj lil-Alla. Sam responsorjali, il-mulej għażel il-Sion id-dar tiegħu. Flimkien il-mulej għażel il-Sion id-dar tiegħu. Il-mulej ħalef weda lil David u żgur li ma jerġax lura minnha. Wieħed minn nisel tiegħek jiena nqiegħed fuq it-tron tiegħek. Flimkien il-mulej għażel il-Sion id-dar tiegħu. Jekk uliedek iħarsu l-pass tiegħi u l-preċetti li jien nagħtihom, uliedhom ukoll għal dejjem joqogħdu fuq it-tron tiegħek. Flimkien il-mulej għażel il-Sion id-dar tiegħu. Għax il-mulej għażel il-Sion u xtaqha tkun id-dar tiegħu. Hawn insib il-mistrieħ tiegħi għal dejjem, fiha rrid noqgħod għax ħabbejtha. Flimkien il-mulej għażel il-Sion id-dar tiegħu. Hemm min qajjem qawwa lil David, inħejjem nara għas-sultan il-midluk tiegħi. Bil-mistħija nlibbes l-edewwa tiegħu, imma fuqu tiddi il-kuruna tiegħu. Flimkien il-mulej għażel il-Sion id-dar tiegħu. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna tas-smewiet. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu tgezzux għalikom teżori f'din id-dinja fejn kollox jitmermer bil-kamla u s-sadit u fejn il-ħallelin jinfdu u jisirqu. Iżda ġemmaw għalikom teżori fis-sema fejn xejn ma jitmermer u la bil-kamla u lanqas bis-sadit u fejn ma hemmx ħallelin jinfdu u jisirqu. Għax fejn hemm it-teżor tiegħek, hemm tinsab qalbek ukoll. Il-mużbieħ tal-ġisem hija l-għajn, jekk mill-għajnek hija safja ġismek kollu ikun imdawwal, imma jekk għajnek hija marida ġismek kollu jkun mudlam. Mela jekk id-dawl li hemm fik huwa dlam, kemm aktar idlam. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ftit ġranet ilu kien hemm l-aħbar li għall-ewwel darba hemm bniedem iddikjarat uffiċjalment
triljonarju. X'ikun triljonarju? Aħna nafu li hemm minnu miljonarju, biljonarju, triljonarju. Ikollok 12 zero wara jew 1 jew 2 jew kemm ikollok. U din kienet aħbar x'hekk li għamlet naqra, imma meta naqraw dak klim ta' Ġesu nindunaw kemm bniedem jista' jkollu u jkollu ħafna, imma l-iktar importanti mhuwiex dan fil-ħajja, anzi li wieħed irid joqgħod ħafna attent fejn jidħol il-flus, fejn jidħol il-ġid u l-proprjetà. Aw Ġesu juża kelma tgezzux għalikom teżori f'din id-dinja. U għalhekk Ġesu mhux qed jgħid li aħna m'għandniex nirsistu biex il-ħajja tagħna tal-familja tagħna tkun aħjar. Mhux qed jgħid li aħna fil-ħajja ma naħdmux u nagħmlu li nistgħu biex inġibu l-qudiem il-ħajja tagħna u tal-familja. Imma l-kelma li juża hija tgezzux. Għax hawnhekk qed jitkellem Ġesu fuq il-kilba biex ikollok u jkollok aktar u jkollok aktar u ma tkunx kuntent qabel ma jkollok aktar. Dik ir-reba. U fuq hekk qed jgħid Ġesu. Qed jgħid jekk inti l-ħajja tiegħek iffokata fuq li jkollok u li jkollok aktar fuq ir-reba, ħadd titlef il-ħajja li tgħix il-ħajja sew issa. U din missa tgħinek żgur għall-ħajja ta' dejjem. Għalhekk Ġesu jsemmi hawnhekk illi jista' jkollok il-ġid li jitmermer bil-kamla u s-sadit jew il-ħallelin jifdu jiżirqu. Qed jgħid li l-ġid li jkollok hemm dejjem ir-riskju illi f'mument jew ieħor jispiċċa. Imma anki jekk il-ġid ma jispiċċax, inti f'mument jew ieħor tispiċċa. U allura dak li jkollok li tkun akkumulajt, jekk il-ħajja tiegħek hija biss fuq kemm takkumula l-ġid u flus u proprjetà, dawn mhux se jgħinu la biex tgħix issa tajjeb u lanqas għall-ħajja ta' dejjem. Il għaliex aħna nafu illi meta Ġesu isejħilna maħna se nieħdu xejn magħna milli nkunu akkumulajna. Min se ngħidlu isma' jien bnejt l-iktar torri twil. Mhux se tieħdu miegħek. Jien kelli tant flus mhux se toħodhom miegħek. Il-ġid li takkumula mhux se tieħdu miegħek fil-ħajja ta' dejjem. Li tieħu fil-ħajja ta' dejjem u għaw isemmi Ġesu meta jgħid teżori fis-sema, huwa mhux il-ġid li takkumula għalik, imma l-ġid li tkun għamilt mal-oħrajn. Dak iva, dak tieħdu fil-ħajja ta' dejjem. U għalhekk Ġesu qed jgħid kemm importanti li aħna l-għan tal-ħajja tagħna jkun li aħna jkollna teżori fis-sema. Jiġifieri li narfu dak li hu l-aktar importanti fil-ħajja llum, dawk il-valuri li ma tixtrihomx bil-flus. L-imħabba, il-paċi, serenità, il-ħidma għal soċjetà ġusta u speċjalment l-għajnuna għal dawk li huma fil-bżonn. U narfu ngħixu issa dan għax huwa l-ġid li nagħmlu mal-oħrajn illi nieħdu magħna.
Niftakru fil-parabola li kien qal Ġesu f'San Mattew kapitlu 25 meta qed jgħid fuq il-ġudizzju. U propju fuq hekk ikkonċentra Ġesu. Kont bil-ġuħud majtuni, kont bil-għaċċu sejtuni, kont barranu l-qajtuni, kont teru li bistuni, kont maritu ġejtu żuruni, kont il-ħabsu ġejtu ma' ġembi. Għax kull ma għamiltu ma l-iżgħar wieħed fost dawn ħuti għamiltuh miegħi. Mela qed jgħid Ġesu il-ġid li nagħmlu mal-oħrajn dak hu li nieħdu magħna, dawk huma t-teżori fis-sema. Mhuwiex il-ġid li nakkumulaw għalina. U din nixtieq li nagħmlu bħala talba għalina llum f'din il-quddiesa sperati minn din il-kelma ta' Ġesu nitolbuh biex aħna narfu nużaw tajjeb il-ġid li hu jipprovdilna. Li naħdmu u nirsistu għalina u għall-familja tagħna imma nimpoġġu tassew il-qalb tagħna fejn ikun hemm it-teżor, il-qalb tagħna impoġġuha fit-teżor li nista' jkollna aħna fis-sema. Jiġifieri f'dak kollu li nagħmlu li huwa ta' ġid tal-oħrajn li jgħin lil dawk li huma fl-aktar bżonn illum għax permezz ta' dawn aħna jkollna tassew teżor fis-sema. Nitolbuh għalhekk il-mulej narfu nużaw tajjeb il-ġid li għandna b'mod li qatt ma nitilfu il-ġid li jibqa' l dejjem. Miġburin għal din iċ-ċelebrazzjoni qaddisa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla kun mulej mal-Knisja tiegħek inna biex tkompli x-xandar l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina grazzja mulej li aħna qatt ma norbtu qalbna mal-ġid li jgħaddi imma norbtu qalbna mal-ġid li jibqa' għall-ħajja ta' dejjem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ftakar mulej fil-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbuk għalihom għall-familjari tagħhom u għal dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejna mulej biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà hemm ħajja umana sat-tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-istudenti li qed jagħmlu l-eżamijiet biex tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed tagħmulek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat tifiru glorja ta' ismu għat tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. U Alla dawn id-doni li qegħdin nofrulek int tagħmilhom għalina jkellu sagrament biex bihom tgħixna ġeddidna sew fir-ruħ u sew fil-ġisem. Amen nitolbuk li ruħna u ġisimna jkunu dejjem mejjuna bihom. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq.
Sewa u xieraq tas-sew mulej Missir Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna, faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk ma nqaddisinu l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull dosija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati għall-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġa' rat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun mal-Isqof tagħna Charles mal-Isqof Anton mi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrirna dubietna bħalma naffru minn ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġdib, isseħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kun inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għati għas-slim u laqda li jintrit fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll.
nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruftalla Ħaruftalla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruftalla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruftalla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. danu il-ħaruf ta' Alla danu li jneħħid nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saf tiegħi iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejja. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Is-sagramenti mqaddes tiegħek mulej li bih aħna tqarbilna wa sinjal tal-għaqda tal-fidi li fik. Għamma nitolbuk li jġib ta' bilħaq l-għaqda fil-Knisja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħar lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Ninfurmawkom li nhar is-Sibt li ġej il-Qudiesa tal-jum se ssir fid-9 ta' filgħodu mhux fid-9:30 u tixxandar fuq TVM. Ejja Spiritu Santu imla qlub ta' daw l-adolescenti li qed jitħejjew biex jirċievu s-sagrament tal-Grisma tal-Isqof. Għatihom il-għerf biex jarfu t-triq it-tajba, il-qawwa biex jimxu f'din it-triq, u l-ferħ li jimla l-qalb ta' kull min jgħix fid-dawl tiegħek. Għamel li blajnuna tiegħek ikunu dawl għal sħabhom, għal familji tagħhom u għal komunità kollha.
بكريستو سيدنا. آمين. نفرض dan ir-Rożarju llum għal daw kollha li għaddejjin minn diffikultajiet fis-saħħa mentali biex isibu l-għajnuna u l-appoġġ li jeħtieġu. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrina dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerewih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Is-sirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum għafrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħatjalina daħalniex fit-tiġrib iżda l-isna mid-denija amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrina dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerewih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Mis-sirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum għafrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħatjalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denija amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen.
Simma lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Gloria lil Missier u lil Iben u lil Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima urina l-inti jomna li jisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrina dobietna ħarista minna tal-infern u ġenera bih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sien Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Mis-sena li tifismawiet itqaddes ismek tidi sa't nagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kull jum għatina llum affrina l-nubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Gloria lil Missier u lil Iben u lil Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima urina l-inti jomna li jisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrina dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera bih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru ta' tbatija meta Sien Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Mis-sena li inti fis-semawiet itqaddes ismek tidi sa't nagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kull jum għatina llum affrinna l-nubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija bi grazzi memlija murejmija kibber kinti fossi nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija bi grazzi memlija murejmija kibber kinti fossi nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija bi grazzi memlija murejmija kibber kinti fossi nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija bi grazzi memlija murejmija kibber kinti fossi nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija bi grazzi memlija murejmija kibber kinti fossi nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija bi grazzi memlija murejmija kibber kinti fossi nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija bi grazzi memlija murejmija kibber kinti fossi nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija bi grazzi memlija murejmija kibber kinti fossi nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missir u lil Iben u lil Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti jomna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minnat tal-infern, kull ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija, meta Sija Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Mis-sena li inti fis-semawiet jitqaddes ismek tidi saat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru minnu ħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Sim għalik Marija bi grazzi memlija murejmija kibber kinti fossi nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija bi grazzi memlija murejmija kibber kinti fossi nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija bi grazzi memlija murejmija kibber kinti fossi nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija bi grazzi memlija murejmija kibber kinti fossi nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija bi grazzi memlija murejmija kibber kinti fossi nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija bi grazzi memlija murejmija kibber kinti fossi nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija bi grazzi memlija murejmija kibber kinti fossi nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija bi grazzi memlija murejmija kibber kinti fossi nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija bi grazzi memlija murejmija kibber kinti fossi nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija bi grazzi memlija murejmija kibber kinti fossi nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missir u lil Iben u lil Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti jomna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minnat tal-infern, u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana, slim għalik. Dilek ingħidu għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nitnidu aħna nibku norfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna,
دور لينا dak l-għajnejn tiegħek taħlina. Urina warrana t frammenti l-Ġesu frott imbirek ta' ġuf tiegħek. U ħanina u pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. ħobżna ta' kull jum għatina llum affrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħat jarina ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kiber kinti fost in-nies ampire kif rotta ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija umalla tlaparina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom mulejn mistrieħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Ammen. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu ħniena. Kristu ħnina. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li bdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita Qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imazza Marija. Itlob għalina. Imazza Alla. Itlob għalina. Imazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-paririt tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddesin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana ntella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftalna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftalna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisa Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu ġisem u bl-interċessjoni ta' nimqazzo glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin midwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġu tħolalina fit-taqbida kun intlajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irraznu għalna nitolbuk bil-ħerqa. Intlabu fossettaja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infel ix-xitan u l-ispirti ħżena l-oħra li jġerru fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe, slima lik ħarris tal-feddej u arus tal-Verġni Marija. Li l-kalna f'dalek il-ibnu, fik Marija edet il-fiduċa tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. U madde Giuseppe kun missira lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja ħnina l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Addeodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddesin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina.
U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Omm Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tlog glorju saħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe u l-skassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.